ma feqet istaffa pinta. Dak il-kalliet li najdek biex purtan ħilom jien. Il-kalliet jaħatna Filomena, kalliet ma jinnek dur tiskanta. Tiskanta skont ingiża tinħos. Isma' ma nagħmlux mod. Ġiet il-kuxjenza, bħal ma ġiet għandi niegżert lili. Filomena, issa dik insija tal-kuxjenza dik kienet ċajta mhux waħda tintix taf. Ma bħalissa ma diġà tiċċajt, ma diġà tiċċajt. Ma ilek hekk ma ġo. Mill-bieqa, il-bieqa xejqa, il-tlej marqa. Ma laqx għajn maj. Kull meta nċaqlaq bissieq dik kinsa. Ejba, l-għalla x-muntaq tal-tabi, biex s-sarraħ naħsek? Eżat, niftakar Filomena, il-bilaħ, mort, għal-banju, il-bist, u kif tħal bis-sot. Tingiza wara tingiza, biex ċifajt ta' tiegħek. Isma, maħħaċċi rieħu. Sanajt lef xħad, maħħaċċi kuħat triq, tetu dan iżaqajja, maħħaċċi għat leħħa rieħ, saqax. I tajba din, kulla ma' miħe, ċeħċi għat triq, għu no lewen. Jħassa Filomena, jien tlet li kusta ta' fċeħi, għax niftakar, fil-nannu ġeraldu. Dak mhux hekk imiet tingisaw tingisem tingisem u baqaqaq bit-tingis batu għand il-mulej. Dik xi maska tiħassa dak il-purgatorju. Għaxa kemm tara tal-kamera tal-imħallef issa. Ma tix tgħid li mar il-ġenna. Ħallina minnek edwajt ma' dak imur il-ġenna dak qed il-purgatorju. U bħal se tagħmel inta. Intu koll il-purgatorju tmur ta'. Ejt, il-pengatorju tu. Jħasra Filomena, kuku taf jidweja għandi, kuku ma toqt tajdi da' paroli fil-vojt. Le, da' paroli fil-vojt, le, għandek il-verita' jinta. Jgħat il-tzappa. Sewa, minn tix mxidrit. Tiskur li xibtu sew. Sewa. U għahna tal-limna, il-katekezmu, illi biex tmur il-ġenna trid timsi sew. Issit qed it-tzappa, bla' qed it-tzappa, minn tix xibtu sew. Filomena ċandu ċaqsamma l-għed tajt il-bagħita l-għedda ma ta' għonna zaħn jieġi fili dritt ma tistaq mur jek ma timxiex ma l-liċin ta' Gresja dejk minnse ma la ximxie zopp Isma xkull wahda u koll Filomena ħallini għed bieċeħ li għandi ma nafx ma tixab tiddal paroli bu jtti tajt l-sottu ma tixab tittek illu Mux paroli vojta, et najdlek. Is-sewa edha najti, laqt timsi top! Mintix miex dritt tal-lura fil-dinja. Daqseg, mux għalim, għalim. Isma, għax ma titlax fuq, hemm dak il-friskatur iż-żgħir, tagħmel naqra ilma bil-melħ u toqgħod ixxarrab saqajk ilma bil-melħ. Mela x'nagħmel ma mhux insarrab saqajja. Aħja ħafna kienu ġazzati u b'dak il-kazzetti tas-sufli tatni ġorġa saru banju mara ma naġġex inkassahom. Mela dak it-tingiż ta' ġorġa. Etħaq Filomena xissija tiegħek pero ħanajdlek taf ħadd wara ħadd ta' salta kull ħadd. Aj! Isma senna ftit. Inti ħadd il-kalzetti li kienu fuq il-komodin, aħna jgħid sodda tiegħi. Daw kemm marhom. U nalla sewwejthom li għax lilhom biss ikun irrid nilbes jien kemm isaħlu, kemm isaħlu. Min tiċċed li lilhom ha. Ix kull waħda mela jiraħseb biex bidin tlib baħjem mara ma xogħol magħhomha. Musta fejn inigżuk mela ta. Għaliex. Għax ngħidlek il-vera meta kont qed insewwihom ġiet għall-gass u rix nixxi l-gass tlaqt kollox. U l-labra ħallejta fihom. Dik, dak it-tingiż għandek, għandek il-labra hemmhekk. Il-labra, il-kazzetta, għallas saraħ ma Filomena. Meti tagħmel, teħi żarbut, teħi l-kazzetta, teħi l-labra, moħħok jatar xejn t'għandekhom. Ma sena ġan ħoss il-kes ħabsa ħajja! Mela tħoss il-kes, mela toħoss it-tingiż allura. Tajjeb. Bala la trid ninneħħihom mhux jaqbel inneħħihom tax. Xaħjan? Aħ, ja ħassra ħollhom li jien Filomena tkun flaxħod wħad. Vera rasek qed hemm min tal-figura għax min ajra kraħ milli jien tkun kieku. Ħejja. Aħek raġun veru. Hawni, qed-tara pjed il-labra. Ma mux labra biss għandhom daw xa, għandhom daw kolla mozmosja, intina. Mor bid-telefon, għasħa ħassan tal-ħajka, jgħara, ma tħolli s-sottar.
Bżonn inkellem. Ara Sunta, qed inwissi kif ġatlek qabel. Li taħt l-ebda ċirkostanza marrit il-Freddy tal-ħaxix jidħol ġol kunvent. Freddy, sal-bib ta' barra bissja sal-ftemna. Imma madri. Ara madri xejn, dan kollha skużi tiegħek. Din hija ordni tiegħek. Imma ħa ngħidlek ma. Li tgħidli xejn. U jekk narġa' nsibuha u ġew ta'. Taf se nagħmel hu, se nqalfat lilek il-barra. Tqalfat minn barra, ma jaħsibni xi kelba liri. Meta jiena nagħti ordni, irrid li tiġi mwettqa. Isma' Sunta, inti lili qatt tara niddaħħal xi raġel hawn ġew. Taħta fil-pannettone inti jġib minnha kelinu mal-groser. Dak li tagħment. Kif inhiddi? Isma' jiena rispjegazzjoni ta' dan li qiegħda tgħid. Di ma finx tispjega. Is-sena l-oħra kemm kien baqa' lu pannettone u kejkijiet, kerinu tal-groser ġabhom hawn. U s-sorit qas bisraw bajnihom. Kolli ntblajthom. Iva. U min qalek dan id-diskors? Għalli min qalli din biċċa tiegħi mhux ħanajdlek. Iġifieri qed isir diskors fuqi minn wara dari u x'hekk proset. Ara, jien m'għandix x'naqsam, jien m'inhiex soru u ngħidlek il-verità, tfajt ħarsti fuq Freddy tal-ħaxix. L-issa m'għandix f'moħħi lill-Pawlu. Għandi f'moħħi l-Freddy tal-ħaxix. U int min tista' tindaħalli? Imma jiena m'inhiex iżommok milli toħroġ ma' Freddy. Jiena li marriċ illi minn hawn marriċ. Murant ommok. Eh, murant ommi issa. Iva, Sunt. U diment li tibqa' hawn, int tagħmel dak li ngħidlek jiena. Ara sewwa jgħidu taf, madri għar minnek m'hawnx int. Iva, qed jgħidu u min qed jgħidlek għajdli, għajdli Sunt. Minix ħanajdlek, dik affari tiegħi. Sunt, jiena qed nordnalek li minnlum anzi issa stess. Issa, mur fil-kamra tiegħek, ippakkja kollox u witlaq minn dal-kunvent. Imma isma' madri. Li ma nisma' xejn. Għatlek mur ippakkja ħwejġek u witlaq. Tibżax nitlaq, imma mommi min tista' taddija li x-xataf. Jiena tlaqt, Sunt, u nispera li titlaq minnu fih. Neħħejtomlok issa l-bram il-miċċella. Grazzi. Et tara Patist, kif il-labra kienet li kienet qedat nigżek? Mela, mela, għan asħa, l-inkwetajt, għax jibdejna te Filomena illi. Għandi pannannu, għed tifem kont qed ninkwita ħafna biha biċċa. Inti m'intu taf tinkwita. Xi jiġifieri ma nafx ninkwita. Mela jien tal-ġebel x'kull waħda mhux taddemu l-laħam għalhekk imma. Għandna minnek Patist kieku tinkwita, dik kien għalġej titneqata lili, eh? Kont tajt miskina dik oħti, sentija qatta se niba tantalla. Għandek raġun fuqti, però tinsiex ma kontx waħda ta' kelli l-kompliċi miegħi. Oh, malaj pattejti li hemm dik id-daqqa ta' ġen insejt, qed inħossa s'issa d-daqqa li tajti. Il-bib. X'aħat, kemm m'għandix ftit nisja ħassa bħalissa. Tibda xogħodem, ħalli mmur niftaħ. Ara li se niftaħ. Ara Patist, jekk ikun valent, jo Ġorġe taħdejna, għajdilha qed inħaseb. M'għandix ftit nies. Ġew is-sinjuri, sew is-sinjuri. Mi s-sinjuri huma? Għaddu, għaddu sinjuri. Ara s-sinjura, kemm minn għana. S-sinjur, kemm minn għana. Sew Filomen, kif intu? Poġġiegħu, sinjur. Poġġiegħu. Poġġiegħu, poġġiegħu.
Skużawni, da, skużawni. Kif intom, kif intom? Insomma, għaxjo, senjura. Tkellem għalik, jif, tkellem għalik, Patist. Insomma, somma nisabu tajbin, inti, kif inti su. Tajjeb, tajjeb, grazzi. ċejna nkellmu kum ftit, għaxanna bżon, lajnuna taku. Bil-qab koll, għanda bżon bajat id-dar. Għalli fejdi nġi għum bajat jelak, ġiman għalli s-sila kolla. Lele, Patist, mux għalik ġejna. Nedek il-pura verita li l-ek għaddi bżon Filomen. Li, li, jess, ma xkol wahda ġadda bżon senjura. Biex najd l-ek Filomen, id-deċidek nħoċa l-konsil lokali. U għad forsi tiġi mija jinti? Jien nġi mija? Ma miex għalxiex. Izmani Filomen, għandi bżon nuk bħala kanvazir. Da kanvazir xieku. Għan spiega l-ek sewa. Se noħroċ għall-elezzjoni tal-konsilli lokali, u għandi bżonnok biex taqqani ma' n-nies mol nħabtu bib-bib, ek, bħala kanvazer. Ma' jina, asna fu dal-kanvazer, xie asna uħroċ xaminaw, ma' na fil-ħat. Kanvazer for diri, taħdem maħħa, tkellem l-nies u iddur maħħa. U s-sama taraħab, senjuri, il-Filomen abbattu, ma l-Filomen tinqalal daw l-affarijiet, jahra. Mill-li pjaċi, li Patist, fej ma t-tindaħarx, t-tindaħarx int, mill-li pjaċi. Iva, iva, uħod, wara, t-ġildux, Filomen, jiri d-deċidejt l-najt li l-ek, għax naf, l-għal ħagġa li l-ek nafek għandi naqra konfidenza miegħek. U naf li jinti taf ħafna nies, x'ħat għamel, ħatejni? Nejnek u jekk inti għandek fiduċja fija. Kemm qed tħoggos li aċċettajt Filomen. Irridu naħdmu ħafna għax baqa' inqas minn xara l-elezzjoni issa. Kif mela wasalna l-elezzjoni diġà? Minn għalija l-Kunsill segra inti? Iva Filomen jiena ħieġa għall-elezzjoni tal-kunsilli lokali. Issa hemm bżonn nikkellmu ħafna nies, ħalli nilħaq kunsilliera. Kunsilliera? Insidkuwa imsek mela l-kunsilliera? Isma minni wedhom u wedhom fuq li wedhom. Ismani Filomen, jina ħieq se noħroġ indipendenti. Il-partit se jkun jismu ugwaljanza u drittijiet għan-nisa. Eh, tajjeb. Isma, imma jien ikun nista' nivvutali. Mela inti ma vvutajx tliet snin ilu. Ej, da żgur, tiegħek tajkun Pawlu jien ta' Karmni ta' Wisfel. Filomen, hemm bżonn li naħdmu ħafna u nirsistu ħalli nkun nista' nitla' fil-kunsil ħalli nkun nista' naħdem għan-nisa ta' dan ir-raħal. U titla' ta' sinjura. Inti wedhom, wedhom li s-sibilhom, s-sibilhom fejn jaħdmu l-itfal tagħhom u tibżax titla' għax kollha jtiklunu. Imma Filomen ma naqbilx miegħek ta', ma nistgħux iwedhu affarijiet li mbagħad jekk nitla' ma kux nista' ntihomlhom mhux hekk. Waj, ma bħal dak laqallu mhux kollek jagħmlu, u mhux kollek jagħmlu ħafna wedditu ma tmeżhom mhux kentom. Aħna rridu wedhom biss ħidma kbira favur in-nisa. Sehem nistgħu naslu. Tajjeb. Mela tini ftit żmien tagħha li nbiddel u morru ħablu bil-bib li wilma mmorru għand ċenza ta' keskes. Għax dik ibħaltilha r-raġel u għajdilha li jekk titla' int daqshekk bamblilha. Mhux hekk sinju? Ara Filomen, ma nibdewx minnhom, ejja nibdew minn għada tajjeb filgħodu. Għada filgħodu, ejja ma marat minn jew nofs, eh? Għax ukoll irid nieħu nittifel iskola jiena. Tibżax, niġi għalik fid-disa. Fid-disa sibni lesa sinjura u morru bib-bib u tara kif titla tibżax. Isma sinjuri, jekk ikolkom bżonn lajnuna tiegħek, tistħu xejn taf. Ejjew u tarani ġej naqdikom dak kollu li kolkom bżonn, tistħux minni. Imma kemm int mill-ħajn ta? Kif tittindaħal kollox int? Ma smajtix xejn is-sinjura Karmin! Eh, se tiġġieled tad-drittijiet tan-nisa! Int mara! U tibżax! Għankun naf xinu mad-drittijiet tan-nisa u mbord. Kolla noqgħodhom tibżax! Drittijiet iktar joqsok int mhux biżejjed tagħmel possess trid-drittijiet iktar! Għalissa le, Patist, m'għandi bżonn xejn, ma nirringrazzjak minn qalbi xorta waħda. Tista' nirringrazzjak inta, ma tagħmel xi ħaġa deħares qiegħed. Isma', aħna sar nħallukom. X'taħseb int kat? Iva, aħjar immorru, issa taf x'nagħmlu sif. Għaw dal restorant ta' wara, immorru nidu pla travjul, xejxejn iltaqgħu man-nies, għax hemmhekk ikun hemm ħafna nies minn dan ir-raħal. U kemm l-irħola l-oħra, dak m'hemm li jkun da. U kemm ma jimpurtax tiġi magħkom, xejxejn hu pla travjul minn fuqkom. Ej mela, le bil-qalb kollha Filomen, anke int Patist tista' tiġi magħna. U le xiġi Patist xi bad, lakin tiġi qodaw. Għax jirti mura t-tifel l-iskola. Bat jieġijaw, it-tihitte, ibiddillu jgħot jgħamil Homer miegħu. Imġa għammurru mela. Mela senna u dilaq xej, ta' sinjuri. Ħallimur nibiddil, ta'. Kollu s-sejtu l-għamil.
Veru l-madre ċuffarejda qabda tu kacċetek kil-sunta. ċamne, kifu meta kacċeta? Issa kemilu, ġit-sunta tikpikem tiflaħaw, għax kacċeta l-madre, qasmet li qalbi. Imma s-sor Pauli, namri ta' samlet qalbem, umma namlu xej bġin zammu għaw, ma jfisser xej. Ja, nuxi tibna namlu. Eħx namlu? Min issa, min lum, s-sajjax. X'namel ma s-sajjax? Ħalli l-kulħadd bil-ġu. Issi tla fiċċella, jinn nitla fiċċella, nejdu l-istorijiet l-oħrajn fuq fiċċella u jisakruha u nħallu l-madra wieħda. Imma ngħid li l-madra kif qed induna li qed nagħmlu hekk biex terġa' tiġi sunta luna. Nidbula tra, nħalluha hawn fuq il-mejda xi ngħillestuha u ngħidula li m'għadix madri tajba biex tmixxu l-kunvent. Ismina hija nqogħdu attenti ta' x'hekk ngħidu daw l-affarijiet ta' fiġibna b'nuqqas l-ubbidjenza. Iġġibna, hemm dawn nibdew nifquha l-madre. Ma lejja ġib karta. Nibdew nikbu u mbagħad inkellmu storijiet kollha. Ħalli ġi. Aziza madre. Stef. Jekk għandna din iġġieldu madre ma nikbu l-Aziza madre. Le. Madre, aħna rridu li sunta terġa' tiġi lura magħna. Sunta hija tifla tajba. U maħle ċej ħazi. Tista tajdi xinti t-kemmi l-wahdek l-dodu. Veru, bjom. Il-madre, kħiċi t-insulta, ta? Kħiċi t-insulta? Mela xamlet. Mela għed t-tlek il-madre, essa? Madre għed t-izmaga, naħseb. Kħiċi t-insulta. Ġiet, issa, kemmi l-għadni dik pikem tifla, għax kħiċi tal-madre, issa f-sirna pjan, jena solu zarja, ħan iġbula etra, ħan ispiegawla li għanna s-sorijiet kolla, ħan għanna strajk tal-ġuħ, sa' kem terġa t-ġi l-ura sunta. Wintom ta' s-sbulek t-inkwetawa? Għallet frante ġawda? Il-basket nan! U għajwa basket u ġawla mux xorta? Essa ta' namlu ġan hija. Essa emmuna mill-lak titħali bil-ċellulari dak li dikol inti ċellulari. Sinjen! U għajwa mux xorta? U bad, ma ta' t-lestim il-liken namlu xorta l-ħume. Nanna marret uċri, il-ravjur ma dik il-senjura li kienet taħdem tunta maħħa. Għalix? Għax dik il-senjura ħirġa l-elezzjoni tal-kunsil. U għalet il-nanna fulume biex tejna biex tajt l-innis biex jivvotaw laħ, tifem? Miskina s-senjura. U għaru miskina taf, taw għad tajt. Ma biex jgħabdita, mela kif jgħajt il-malte hija ġan, minn jikrija? Irrit joqgħod għalija. Se tikrid nanna, mela mmarru noqogħdu x'imkien. U le lejja ħatra ġan kopri tħawadni inti samana se noqogħdu b'kien għaw se noqogħdu. Min jikrijgħu għalija jiġifieri. Di qabdet li nanna Filomen, tifhem. Issa, din nanna Filomen qabdita hi, mela allura jekk kien għala xi ħaġa issa, tissolviha s-sinjura għax hi qabdita dik li tfisser min jikrija joqgħod għalija. Mela bħalek nan hi. Inti ġibti nanna toqgħodtam u issa trid tagħmel dak kollu li sajdlek hekk. Irqgħadt il-mużmar fuq rasu x'għan hija. Imma ħajja jiena mhux jiġibta n-nanna ta' dik qabdet. Ġabet l-iskuża li d-dar qabdet il-aħħar li ta' kif hini hemm u ġiet toqgħod li hawnhekk u saqdet il-possessiv saret dik stajdra Superman woman. Superwoman u saret għax ma stax nikkmanda xejjed. Isma nan, nitħa samilliex ħaġa x'nikolje. Għandek raġun ġan. Ħamurna mizek, ħamurna mizek. ċert li għajdulu? Sieni.
Awġan, għamlu s-seċer duru is. Sirir. Sirir, jgħu, sirir. Aw. Kullu isma. Kullu hi. Isma, ġan, għandak għafna għu marillu. Sama, Malti u Inglis. Lama. Oġen s-sex nridu marru l-mużew u koll. Ejwi, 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 għatibżaċi kħħġa zaħir, issa kultadaw. L-għetti kol emmek, muffiddel, u ma l-għesir l-ħenna ta' fil-mosel, ta' jibek? Isma, naċ, kien jismu l-grammastru l-ben għal-belt. Nasal għatni. Ma nafx najdek ta' fax, għax ma ta' t-wedetti, ġan hija l-ben ġakna temmek, ma' kux, ta' kull minn nsaħtu, ejwi, ejwi, skur, nsaħtu nanna Filomen, forsi rakontat la' omma, minn kibini għal-belt. La' vallet, nan kien jismu? La' vallet. Sanna, sanna, ftiġan. La vallet, mux fem il-banda, najdela, jen, somma jena ma labda l-akwarieti għazan l-saxi għom li, li ta' f-saxini fuq ċiġidra, pastarri għu t-patata u ċiannimali, jen fuq da' f-musti fem il-pija, ma ne fem ċajni, ta'? Religjon, taftan. Kaj, kullina fija, jena ma tu kun, zaj, daqsek. Kotte mur il-musa u kol, ta'? Kenna superjur xelu għahna kien jallimna. Għanara, xam il-mosem me ta' qasam il-bahar l-ahmar? Ma ta' qasam il-bahar l-ahmar? Naħseb, zgur, qasam u ma ta' qasam fuq il-blat, tala għat jixem, xux? U għalli jnanar! Għalli, muġek kamer, ma la' mbata' jnli xamer, roġ, jummala! Rosa, t-ħej xerba ravjoni d-daw kem kienu tajbi. Veru tajbi. Nisma Filomen, marata fil-ħodu, fil-disa nġi għalik, għanibdew n-duru tajbi. Ej, xħen trejtin għal s-sibni l-esta, nibdew n-duru trejt imba, ta'? Isma niftit Filomen, mux għax rridet n-daħa, imma tajx l-nis li għan s-sibu l-om il-xol, u ma nafx kem il-wadawet li d-daw pl-ġil kolla? Għara liħu, mux għak jħatti għamelin, tuħallini jint. Imma isma li Filomen nimmodera unaqra ta' mux kif għamilti dak il-raġel u għettu inti li jek nitla jina sen bajdu l-facċata. Għamma t-titla ruħi, għek t-ta' medda dak ħalli fidejja għax s-sana id-dalħija l-Patist u bur xabċaflu għoddu bil-bib. Mux jek il-facċata jonqasna bajdu kol issa. U inti ħalli fidejja sinju għanni jina nirranġa kollox. Issa se kolli nħallikom għax il-żajr s-sajri timur il-mużew ta'. Mela narakom. Kollox sew, siju mela. Mela ġejmana. Min Filomen? Idda, siju. Le, siju, ġifirin għada kada. Idda, zgulli tarani għada. Saħħalikom minna, saħħalikom minna. Oret, mela miftamin, ħat minna ma jkellimu. Mux tal-lijek, tal-li għada, ħat minna ma jqummu s-sodda, kun ħat ma jiflaħx. Għana kam ħad il-kompondi, titqum s-sajja, tiftaħi l-kappella, tittama kollaxi għajda. Imma kifet t-insorbjan kabbek, titallem u t-realizza l-sunta, għaw, kienet bżon juża. Iġifri ħat mis-sajja t-ħaj qummu s-sodda, u kun ħat jaqbu l-istessu ġieħu. Eh, kull ħat saqaj ħuġieħu, u ħat ma jistajemxi. Ara kif settija rasa l-madri għada, dik kif tiġi sunta, teġa tajdina biex teġa tibda tiġi. Intom tafu kemm hija egoista il-madri għandha jkollha bżonnu tilaqek imma l-komplament tarmik. Minn daqshekk veru, ara kollha ngħidtula għal xi ħaġa taħna qraw la saqajja. Mur ara għada sejra tixtri l-ħobs newlinna t-tel, is-sajjar, titranġa għall-qudies għall-kappella. Ajma kif setti jarasa l-madre. Miskin kellinu, dak ħalwaqa ta' xi jara ħamma wiċċu għada. Immissa. Tinsewx tajdu l-om nissorijiet l-oħrajn li jekk hemm bżonn anki aktar minn ġimgħa nagħmlu ma nifilħux. Isma dik mara kbira tara ma jmurx itiha xi ħaġa ta' wara kollox aħna nikdbu ħa nkunu mhux vera. Isma, gidba l-bżonn. Mhux tnub swar Paulina. Eh, sor Rosaria għawdi minn qalilek mhux xorta gidba tibqa'. Oh ejja ġejjin bil-gidba, gidba ġejt se tkun. Imma xorta gidba sor Bianca. Oh iva, mhux gidba l-bżonn se tkun fuq kollox ta' feċtant il-madre. Daqs kemm gidbitilna lilna u qaltilna l-aħħar li bdew il-laħqu madre waħda fil-ġimgħa u tibda tmexxijiej. Kollu gideb kien. Ma jfissirx li għax jagħmlet ħażin, aħna nagħmlu ħażin bħala. Mhux hekk sor Bianca. Ara swar Paulina, jien ħamur insib lis-sorijiet l-oħra ħalli ngħidlhom pjan tagħna. U jien ħammur niċċekki dak li kellox jekk jien ħara, nupi ħoribu. U jiena sejra ngħid il-madre.
biex tmurtixxi x-xema għax ma baqgħandix xema fil-kappella u naħseb li l-kappella tibqa' mitfija dak nubi ieħor ukoll forza wlina. Għazin li jgħu ma t-tallu skola, għazma, għadna f-tindamer, għazna s-sanna f-għazna. Għara Filomena. Il-Homer, les il-Homer i. Kważi les, ma. Menagġer qalbi s-samur bil-delta. Għallien għandi erbara violet s-sa, n-saxħan omlu. Xħatu minn fejborti konna. Insomma, propju minn, mux ċajtu għom. Kif, ma, s-raqtu għom. S-raqtu għom lo. Mela jenna mel dan l-affarijiet, meta ġi l-wejte, għakki ġibli tlettu zani ravju. Ma tlabtu kaxxa, di, t-tiki wej, poġġet il-ravju law, għallet erba fil-platto, fil-top, ta' sekk. Ma kif ma jessħiġ biċċe? Għalli kif ma tessħiġ ta' mel dan botti figuri? Eħ, min jgħam il-botti figuri? Jenna mel botti figuri? Mela nsejt, int Patist, meta kienu jġibuk fuq li dej li lek, ja Patist ta' randibawt. Ara jisejjer mbidden. Mur mur sabib, mur. Kosu, minn kalli għajdenna li, kandana ġaw nibdew il-rabbu. Għajdenna li senatu tal-eżempi għazenna li t-tifer, jena għajdi. Eżempi għazenna li t-tifer, mi għajdi għazenna li t-tifer. Mux veru jow. Tornat lettu zan rafju fej kontem mir-restorant. Taħt li għamilom l-ottu kaxna uġimu maħu, dak mux eżempju għazina t-tifel dak. Għara li juħor emmina, imux veru għornat lettu zani, kullħat ħalla xiftit. Għabattu, għatlu jtini kaxa, poġġejtu ġafi għatlu għadu għadu mal-kent. Kif jiti? Fudri fettom ġol kaxa u għatlu biħitti għom il-kent. Uġibtu maħu. Bix jitti jom li t-tifer? Da, saħk mura, da mux imbab, sa ta, da warbu għomek, da, mela. Inti taħt li t-hop li t-tifer, eh? Inti rispetta t-tifer, eh? Ma t-istat taħseb konsekwenti, sta wieġurattu u li da t-sinju jom ta' minn kienu da' kħitja fektara fju, kellu xniqa jom xaħġa t-sinju, eh? Xniqa? Jisba, mista jkun tal jandu xniqa. Najlek il-vera mnutajt, illi mi tamar biex ibuż il-marra. Ma bizitux, mela lek, imħabba x-xnieq. Iħallek minn għandu x-xnieq, għalek ma bizitux, u s-dibda d-dakkal il-filet moħħom, jimma dak li għandu x-xnieq, jiena għatlek, jista jkollu x-xnieq, mux għandu? Marra minna xuħda din x-xnieq, s-kem jgħajdu fuqa. Ara ċaffari. Għaj maħej. Jħasra seħan il-mikrobi għaw ġeħ. Tibqax taw der, tibqax daw maġin affarijiet. Patissi, aqbat il-kaxxa, poġġija ġo plastik bag, mu u tfaħħa barra. Jien! Marriċ mikrobi għaw ġeħ. Jien, għaraġa. Mela jien biex nħu xliqa. U xie xliqa, xliqa. Min, jgħan għandu xliqa. Xliqa? Inn għandu Patissa għandu xliħa, ħada minn għant il-bodbot li għandu l-għalqa. Ija għasraqetu, ġaknan. Ija għasraqetu, ġan, jien mandi xejn, mandi xejn. Iva nanna għant li għandek xliħa minn għant il-bodbot. Xliħa minn għant il-bodbot buċin għandi. Ix-xliqa għedan t-nanna Filomena, għaddik moħħa biex tajt fuq innis, t-vinta u t-gda fuq innis għalek għanda x-xliqa nanna Filomena. Ej, ma. Jien? Ma mi? Mux jintat li għanda x-xliqa
il-bot-bot. Eh, miskin, nannu Patist, xie tkun xliqa? Xie tkun xliqa? Insin il-nanna fil-moment dik il-xliqa ġan ruħi. Sen ħallikom bibti għaj. Il-basun, tamil xed, sen ċa t-ġemana, zgub. Nara kħed taqsan l-arġi. Jien kont sa drajtek sun temtejni bil-kċina. Dan immissijak, il-bambini komplimijak sun. No, absol, Paulina. Jien ikol kont drajtkom għawek. Kont inħobbu ħafna, bissa. Spicċa kollu xalija. Ibza sunt, ma kan seddu man kemmok. Sal-madri ħallija fidejna. Sun tarej jettaw l-inna ta. Ma tridni xie l-madri kħedċietni, laqas bis nersaqla, ma tridni. Para ommi kem se taħoda bi kbira. Sun, tisma minni mur bislim. Għada ejjom il-kelmuk. Mera ma niġiġ l-għawn. Għat najdlek, ma tridnix nersaq l-għawn. Ntħallija fidejna. Għada ejja. Mur, sun. Saħ. Għazdi zoħti daħkir sienek, għati ġibek ċeba għwit. Isma minni prova għassu, għaxi ġibek għafna ġlit.